L-isqof tagħna iżur parroċċa f'Għawdex bejn Ottubru u Mejju. Il-viżiti pastorali huma realtà antika daqs il-Knisja nfisha. Fit-Testament il-Ġdid stess naqraw kif l-Apostli kienu jżuru l-knejjes imwaqfa minnhom biex iwettquhom fil-fidi u jkomplu jwaslulhom it-tagħlim tal-Vanġelu. San Pawl għamel dan ma' diversi komunitajiet anke permezz tal-ittri. Il-Papa bħala s-suċċessur ta' Pietru mhux biss jagħmel żjajjar fid-diversi parroċċi fid-Djoċesi tiegħu Ruma, imma minn żmien għal żmien jagħmel vjaġġi apostoliċi biex bħall-Apostli iżur diversi knejjes mxerdin mal-globu. Fuq l-istess mudell, l-isqfijiet li huma s-suċċessuri tal-Apostli u jirrappreżentaw lil Kristu ir-Raj iżuru l-parroċċi tad-Djoċesi tagħhom biex ikunu aktar qrib tal-poplu ta' Alla fil-Knisja lokali. Sas-sena 1864, meta Malta u Għawdex kienu għadhom djoċesi waħda, viżita pastorali aktar x'kienet tkun waħda mill-ftit okkażjonijiet fis-sena li fiha l-isqof tal-Gżejjer kien jirfes fuq xtut tal-Gżira Awċija.